Dil-area kienet kella wiċċ kollha ta' konkos, bejwet u ieħor kien hawn 9,000 metru kwadru. Ix-xogħol beda minn hemmhekk, neħħejna l-konkos kollu u mbagħad bdejna nimlew bil-ħamrija. Kellna żewġ tipi ta' ħamrija li fit-teknika jgħidulha waħda subsoil u l-oħra topsoil. Ix-xogħol fuq ġin William Harding f'Pembroke f'żona li seta' ġiet żviluppata mixi ġmielu u mistenni jitlesta din is-sena. Il-manager tal-proġett, Joseph Borda, qal li jekk kif issa tneħħa l-konkos u tqiegħdet il-ħamrija, il-pass li jmiss huwa li jitwaħħlu s-siġar u l-pjanti. Preżentament, iż-żona qed tiġi riġenerata permezz ta' użu ta' materjali permeabbli li jippermettu li l-ilma tax-xita jiffiltra b'mod naturali filwaqt li jippromovi l-maniġġjar sostenibbli tal-ilma. Ix-xogħlijiet se jiżguraw ukoll li l-ġnien ikun aċċessibbli għal kull viżitatur. Dan il-proġett jinkludi ħajta sejħ tradizzjonali ta' 120 metru li ġie restawrat kif ukoll ir-riġenerazzjoni ta' ġibjun taħt l-art biżwit is-sit biex jippromovi l-użu sostenibbli tal-ilma. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol, il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli fissret dan ix-xogħol li qed jibdel iż-żona ta' kważi 9,000 metru kwadru fi ġnien bħala wieħed trasformattiv. Qalet ukoll li ġnien William Harding huwa wieħed minn diversi proġetti li mistennija jitlestew din is-sena. Rabta ma' dan il-proġett, Project Green organizzat sessjoni ta' konsultazzjoni ma' residenti biex tispjega fid-dettall il-proġett u tisma' suġġerimenti tagħhom. Wara din il-konsultazzjoni, l-Aġenzija ħadet nota tal-kummenti tar residenti u proponi d-diżinji ġodda li inkludew aktar siġar u arbuxelli.